It-tfal tan-nursery tal-futbol tal-Kalkara se jibdew igawdu minn faċilitajiet ġodda bis-saħħa ta' investiment ta' €500,000 mill-Gvern ċentrali. Il-faċilitajiet il-ġodda li nbnew mid-Direttorat tax-Xogħol u Infrastruttura ħadu post let containers li sa ftit xhur ilu kienu qed jintużaw bħala changing rooms u maħżen tan-nursery. Il-President tal-Klabb tal-Futbol Rodney De Giorgio spjega kif din kienet sitwazzjoni ta' periklu. Aħna konna naħdmu minn 3 containers hawnhekk, kienu ta' periklu għax kemm fix-xitwa u kemm fis-sajf kien ikun hemm il-problemi ovvjament. Allura issib li l-għajnuna di tal-Gvern li jibnilek clubhouse bħal din bin-neċessitajiet kollha hija qabża kbira. Madankollu, issa dan sar xi ħaġa tal-passat, hekk kif b'investiment ta' €500,000 il-bin il-ġdid se jkun qed jagħti aktar dinjità lit-tfal tan-nursery. Fil-preżenza ta' diversi deputati tal-Gvern fosthom il-Ministri Ian Borch u Joe Mizzi, il-President tal-Klabb saħaq li wara proċess ta' 20 sena dan il-klabb reġa' ħad-dinjità tiegħu. Il-Ministru Ian Borch laqa' din l-inawgurazzjoni u saħaq dwar l-importanza ta' proġetti komunitarji bħal dan. Investiment bħal dan jgħin sabiex fl-sports it-tfal ikomplu jieħdu dik l-edukazzjoni informali u allura l-impenn tal-Gvern ikomplu investu f'infrastruttura bħal din. Il-Ministru Borch fakkar kif bħalissa il-Gvern għaddej fuq ix-xogħol fuq il-pitch tal-futbol ta' Marsa Scala u għaddejja ħidma sabiex jitwettqu aktar wedi elettorali fosthom ix-shooting range u trakka ta' tlielaq tal-karozzi.